حية واحدة قلب الناس. دان وجنين بوتانيك ولقدين فيح اللي في حفنا بيانتي وسيجار واربوش هاللندي جيني مالتين ناتورالمنت في النفسة والطوري تاكنونا اللي جيم ابني في 1848 شوالو كين كومونيكاسيوني التلغرافو في الفات كين او تليتا بحالو فضل ويهد بيسمى جوا مالتا اللون ويقف حلاشا Al-awdex dan kien l-unika. Al-awdex kien dan, mibni f-post prominenti, fil-fat anke li semna durt fil-seri Asses, għax minnaw għaw post tajjeb tal-assa. Għat ma tlajta fuq, l-lum sa jkollu l-opportunità nitla, grazzi għalik, Daniel. L-lum, naturalment, għadu bluzu li kellu 150 sena ilu, għax l-lum huwa irranġat u jintuża minn kumpanija lokali ta' telekomunikazzjoni wkoll. Minnawn tista tara vetuta 360 degrees tawdex pratikament u f'din l-erja, propju f'din l-erja, kienet instabet evidenza umana li tmur lura aktar minn 3000 sena qabel Kristu ta' żmien il-ġigantija. Ġifieri n-naduri li abitat pratikament għal eluf ta' snin. Istanna duru wa famus ħafna għal-fran u ksaħt, allura Matthew ġabni nħu biċċa pizza, għavoli għadax ta' fil-ħodu għadhom. Dawn il-fran imorru l-ura ta' s-seklu 19. ċismi? Jandi Tony, jandni. Għandi pjaċira. Inti papa ta' Matthew ġibri. Iva għadu kam għan għamlek u tala. Tilifna, mela tlifna. Għamlek minutek. Isma għamil li slajs pizza jew pastizzju għassata xandi bar tu vera ksa. Miljoh, miljoh. Ħafna. Torti, jek. I biex inidik? Ġbejnet pizzelli u zbib, din ta' ross u l-arħamra ross, arħamra zbib, xaba. Eħe, ġbejnet pizzelli u zbib? Iwa, di ġbejnet. Nġibu di? Il-torta. Di nġibu, il-torta di ta' meta? Il-tradizjonali. Di? Ta'wnix. Mela di, kani hujin. Għawnek issa għedin fil-periferija ta' Raħal, lejn in-naħa ta' Ramla, madwarna u x-xari ta' Barbara u l-irdum ta' Vnuta, minn fejn il-Franċiżi kienu ħabtu għanna dur fl-1798 propju minn warajna. Kienu telgħu l-ewwel għawdex in-nadur. Imbagħad, iktar lura, għandna wiedien mill-isbaħ, għandna żewġ irdumijiet, l-irdum il-kbir u l-irdum iż-żgħir, għandna wkoll it-torri ta' Sopu, illi qiegħed wieħed fuq dawn l-irdumijiet. Imbagħad għandna l-widien fertili li semmejna aktar kmieni, għandna l-wied ta' Binġemma u ta' San Blas, għandna l-wied ir-riħan u l-wied ta' Daħlet Qorrot qabel imbagħad ma jibda r-raħal tal-qala. Niggarantixxilkom jien li jekk tirbsu żarbun tajjeb u tiġu għal daw il-mixjiet qas f'ġurnata mad-duruħ kollu, l-ewwel nett il-pajsaġġ tantu sabiħ ħlif tieqaf u jkollok qabd tittuqgħod tosserva u tieħu ritratti ma tagħmilx. U anke mbagħad forsi dak li jkun ikun interessat flora, fawna, tisma' l-ħsejjes tal-għasafar għall-menu għaw kwiet, vera għaw kwiet dawn inħawi. Issa samorna l-qu fil-postcard ta' għawdex ngħidilha jiena, mhux vera. Ekku. Xi ġmiel kif taraħ il-blu tal-baħar hu. Jilqa'. Hekk ħafna baqgħ tal-għaġeb. Toqgħod attent kif tinżel. Ġifieri dan huwa għar naturali. Dan huwa għar naturali, l-isem propju Malti huwa mixta li tfisser għar kbir.
اللي matul il-mijiet ta' snin kien jintuża għal skopijiet differenti, probabilment trobbija tal-bejjem, per eżempju, għatfa tal-diversi ħitan. Imma fi żmien l-ordni ta' San Ġwan kien tħaffer din l-entratura biex hawnhekk jintuża skopijiet ta' difiża. U għaw fetħiet fil-blat fejn kienu jiġu immirati il-kanuni għal skopijiet ukoll ta' difiża. Hawnhekk bħala post minn barra sbuħija naturali tiegħu kien mimli fortifikazzjonijiet fi żmien l-Ordni ta' San Ġwan. Fil-fatt, minn barra din il-mixta li kienet tintuża d-difiża, il-kavalliri kienu bnew ukoll ħajt taħt il-baħar biex jinbarra vapuri milli jersqu lejn l-art, kienu jitkissru miegħu mingħajr ma jkunu jafu bih. Għandna fogas li hija taħtna wkoll u kien hawn żewġ fortizzi oħra, waħda kienet fir-ramel fil-bajja u l-oħra kienet in-naħa tax-xara. Ġifiri kien post fortifikat tajjeb. Għax hawnhekk kien jiddu ħafna ħbieb. Fetħa kbira, jiġifieri vera post li tista' tattakka minnu. Vulnerabbli, hija l-kelma. Allura. Dak huwa l-qortin tax-xara, hemmhekk kien hemm torri wkoll qabel ma ġie imwaqqa'. Ġifieri kien sabiħ ħafna hemm jeżistu ritratti tiegħu u mbagħad saret il-lentfil hemmhekk illum hija suppost magħluqa u riġenerata ġifieri. Iva, dika morna fija, hemm ħafna. Arbuxelli u siġar imħawlin fil-fatt u mbagħad wara d-dawra hemm Marsal Forn. U jidher hemmhekk il-qbajjar. Dak huwa l-qbajjar hemm il-qolla s-safra u hemm il-żebbuċ jidher ukoll u xara naturalment. The local traveler would like to thank Visit Gozo, Motopoint, Kazan Mamo Insurance, Enemed, Mecca Marine, Highfield and Mercury, Ministry for the Economy, European Funds and Lands, Ministry for the Environment, Energy and Enterprise. We would also like to thank Visit Malta, Coca-Cola and Neoderma.